Malta aġixxiet b'konformità mal-liġijiet internazzjonali u se tkompli timxi b'mod sod iżda korrett. Dan sostnieh il-Prim Ministru Joseph Muscat fi stqarrija ministerjali fil-Parlament it-tnejn filgħaxija. Diskors li fih il-Prim Ministru innota l-fatti li seħħew, jiġifieri li f'ħin bla waqt l-awtoritajiet Taljani ordnaw lill-MV Aquarius li kienet fi triqitha lejn l-Italja skont il-konvenzjonijiet internazzjonali biex tieqaf fejn kienet tinsab. Pajjiż li jagħti direzzjoni biex dak il-mument dgħajsa tibqa' fejn qiegħda huwa u jkun totalment kontra l-liġijiet internazzjonali marittimi. Dawn l-istruzzjonijiet, Sur President, setgħu eskalaw il-każ fi kriżi umanitarja. Il-Prim Ministru saħaq li pajjiżna dejjem żamm mal-obbligi internazzjonali tiegħu u tenna li l-interess tal-Gvern Malti hu li jkollu l-aħjar relazzjoni possibbli mal-Italja. Innota wkoll li minkejja kollox pajjiżna bad konsenja ta' ikel u ilma għal dawk abbord l-MV Aquarius. Bħala Gvern ġejna kkuntattjati mill-UNHCR fejn ġejna mitluba nikkonsidraw jekk jistax ikun hemm għajnuna fuq persuni li għandhom bżonn għajnuna partikolari medika, uħud minnhom bħal numru ta' nisa li huma pregnant, li huma tqal u aħna tajna il-messaġġ li lesti li nagħtu din l-għajnuna għal dawn il-persuni li jkunu qegħdin f'sitwazzjoni prekarja ta' saħħa. Kif għamilna u komplejna nagħmlu matul is-snin illi għaddew mingħajr l-ebda eżitazzjoni kull darba li ntlabna biex nagħmlu hekk. Innota kif il-pożizzjoni ta' Malta ma hijiex waħda populista imma ta' kompassjoni realistika. Ma nistgħux nieħdu aħna aktar milli nifilħu, Sur President. Malta hija nfakkar ukoll fost l-aktar pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li nipproċessaw applikazzjonijiet tal-ażil. Fl-2017 konna r-raba l-aktar fejn ipproċessajna 1610 first time applications għal protezzjoni internazzjonali. Fl-ewwel 3 xhur tal-2018 konna t-tielet l-aktar pajjiż tal-Unjoni Ewropea li pproċessa applikazzjonijiet tal-ażil, 395. Ħadd fl-Ewropa ma jista' jdur fuqna u jgħidilna li l-parti tagħna maħniex qegħdin nagħmlu Fl-aħħar nett il-Prim Ministru appella għall-għaqda nazzjonali u biex ma nħallux sitwazzjonijiet bħal dawn ixerdu r-razziżmu. Iva, se nibqa' naqbes għall-interessi ta' pajjiżi l-ewwel u qabel kollox, imma qatt mhux se nippermetti lil min juża lil pożizzjoni biex jipprova jrewwaħ il-mibeda. Għalhekk f'dan kollu nerġa' nisħaq fuq l-għaqda nazzjonali. Nirrikonoxxi u nilqa' il-punti li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ fejn din il-Kamra kienet solidali flimkien u nirringrazzjah kif irringrazzjajtu personalment tal-pożizzjoni tiegħu. Il-Kamra trid tkun magħquda favur l-interess nazzjonali, speċjalment meta il-fatti juru li aħna imxejna u se nibqgħu nimxu b'mod sod iżda korrett. Grazzi, Sur President.